Il-gvern ġabna pajjiż mhux normali. Għandna gvern għami mill-flus li qed jonqos milli jindirizza l-abbuż li qed iseħħ f'numru ta' lokalitajiet u li qed jirriżulta f'konsegwenzi kbar għal komunitajiet li qed ikollhom iħallsu prezz qares. Kien dan il-punt ewlieni li ħareġ mill-editorjal tal-ħadd tal-Gazzetta Malta Today fejn saret referenza għal żewġ każijiet separati li seħħew il-ġimgħa li għaddiet u li jiġdu biċ-ċar li l-gvern ġabna fi stat fejn il-pajjiż sar jara l-interessi ekonomiċi qabel il-benesseri ta' ċittadini Maltin u Għawċin. Fl-editorjal jingħad kif is-swieqi ġew mibgħuta s-soldati sabiex jassistu lill-uffiċjali tas-sikurtà wara ilmenti dwar turisti li kienu qed jikkawżaw storbju f'żoni residenzjali. Pass li ttieħed wara li l-gvern għala diversi ansess madwar il-pajjiż kollu. Il-Malta Today tirrimarka illi fil-waqt li huwa tajjeb li jintbagħtu is-soldati, l-editorjal jargumenta li l-kawża ewlenija tal-problema xorta waħda għadha ma ġietx indirizzata u sejjaħ għal azzjoni immedjata u aktar b'saħħitha kontra l-appartamenti li jinkrew għal żmien qasira u l-bżonn li jsiru regoli ġodda anke fuq proprjetajiet eżistenti, l-għeluq ta' akkomodazzjonijiet li operaw mingħajr liċenzja u l-kunsiderazzjoni ta' moratorju ta' sentejn fuq liċenzji ġodda għal kiri ta' shortlets. L-editur jitlob ukoll politika ta' ippjanar aktar soda u infurzar aktar effettiv fejn jidħol ir-rimi tal-iskart. L-editorjali argumenta li l-gvern qed jonqos milli jkun responsabbli u jwettaq dawn il-miżuri minħabba l-fatt li persuni li jibbenefikaw finanzjarjament mill-mudell ekonomiku li żviluppa f'Malta jistgħu jiġu affettwati. It-tieni avveniment li jissemma huwa l-aċċess fl-uffiċċju tal-Prim Ministru fil-Berġa ta' Kastilja bħala parti mill-aċċess brabta mal-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Skont l-editorjal din iż-żjara tirrifletti il-linja mċajpra bejn il-poter politiku, in-negozju u l-kriminalità organizzata li ħarġu b'mod aktar ċar wara l-2013. L-editorjal jikkonkludi li l-proċess kontra Jorgen Fenek jista' jagħlaq kapitlu iżda mhux se jsolvi il-problemi jusa. Tant li jinsisti li Malta trid taffaċċja s-sistema li permettiet li dawn in-nuqqasijiet jiżviluppaw aktar milli tkompli tindirizza biss il-konsegwenzi tagħhom.